Il-problema tal-medicini of soq kull majmur et kompleti grafa, tant li jissa din situazzjoni xejn sabiħa et tolqot u il-pazjenti tal-kanċer, fejn pajizna spicċa f'punt fejn mux et kollu kimo xjati lil dawn il-pazjenti, dan kollu etu wassal għal situazzjoni allarmanti fl-istoria tal-onkologija jider il-kimoterapija blisem ta' fluorasil out of stock għal iktar minn sabatijem, trattament li għar li jitħallat ma' medicini oħra jinaħta li l vulnerabbli vulnerabli li jibbatu minn kanċer fl-intern bħal tal-musrana. Persun joħra li tkelmu ma' net news asmu ma'na situazzjoni inkwetanti li jinsabu fija. Nere kif kienem pazienti tal-kanċer li bħal ma' jamnu dejjem marru l-isptar tal-onkologija sabiex jihdu l-kimoterapija. Iżan batu l-għura d-dar persi trattament tal-kimo kien out of stock. Arminek dan il pazzienti jissa għet mitluba biex jmurru għal-kimu t-leġġemat uħra. Fiftit klem dawn il pazjenti se jabżu sessjoni ta' kimu u dan għad-detriment ta' saħħitom fejn kullħat jafkem dawn il pazzienti jkunu jinsabu għad-dejn mit-trattament delikat li għu importanti ferm sabiex biex jisalvalom ħajjitom. U din il-situazzjoni il-Ministru responsabli minn dan il-settur Chris Fern u għetjati li għabda informazzjoni għal din il-medicina f'pajizna t-insab nisa meta ta' jgħad disponibli barra minn mux tal-lijak tal-liqabel u għed seta jadċessa l-lista ta' medicini li nsabu għaw tofstok minn fuq il-sit elektroniku tal-Ministeru tas-Saħħa. iżda dan sam għalċi raġuni mux marufa din l-lista ma diġ għadċessibli.